tej. Infakarkom biss sabiex titlu dejjem fil-paġni tagħna tal-medja soċjali, aħna għandna TikTok, Instagram, għandkom ukoll il-Facebook page fejn hemmhekk ta' kuljum tkunu tistgħu terpu ħafna u ħafna rigali differenti. Ir-rigali ta' fuqhom mhux ħanqod nerġa' nirrepetihom għaliex għandi ħafna xi ngħid mal-mistieden tiegħi llum. Bħalma smajtu tajjeb fil-bidu fl-anteprima ħanilqa' miegħu hawnhekk lil Daniel Kirko. It's my not up. Hey! Right here! Right here! Hey! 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 Tazmieni għiexom dakke. Ma konġet l-Evret, kont n-es l-MTV, l-Ajlo MTV, jiswa jiftaħ l-sajf, taf kif, jiftaħ l-brijo. Sewa. U dejjem kont, mmur l-MTV, u mmur l-hotel ta' fej l-MTV. Biex n-taq maħħu. Sambat minna mumina, taf intaħna, dejjem n-dubbaw xie VIP. Mux ħakku. U kam darba spiċajt. Il-parti, su darba niftakar kont jgħan naqaf istakra. Tibdil isminis. Għasikarra zbeċanam l-program. Għatlu, vera vojta kiene. Għatlu kid rock, you rock. Għuf kam il-darba għalu jelu. Għanet la. Issa di, għajtu, għasu di. Issa bħalmet għajtu l-lili. Għajt li ċajta. Oh my god. Sej, vera kont vojt. Vera kont vojt. Isma, biex nkun għanes ma niftakru xie neħi ġemalta. Mela, mela, kien ġek. Ilu ja, għaw, ilu. Ilu jġi ħafna l-MTV. Le, le, mux ek li niftakru f-sinni. Kien man sejk. Daħseb tibu għaxar snin, jow, għek, tibu għek. Ema, mżom, għek, għajimt li daħxej ta' nostalġija. Jina naħseb jina għunti kważi l-indaqs pala għanda. 33, Jien 40 ruħi. 40 inti? Senjuri għaraw il-make-up x'kapaċi għamel. Għandi qatra dak bil-make-up. Vera. Dajen nikkelit sewa, dajen nikkelit. Tara. Vera, vera. Isma kif inti den? Tajjeb, ta' tajjeb. Tajjeb jew. Biża ħafna, grazzi tal-la. Bħalissa għadkom kif tagħmlu ruxma ta' show, so ġejjin ruxma ta' show zoħra. Dis-sena propju għażilna. Il-kontru ta' snin ta' qabel, aħna konna fi żmien iż-żum, konna nażlu swali ta' l-ewwel bdejna żgħar. U mbagħad konna nażlu swali ta' 1000, 2000, taf kif. U mbagħad isu s-set li jgħinna n-numru ta' 600, 700, 800 nies. Sewa. U d-darba jiena u Sander laqna 20 sena nirrextaw fuq il-Park Flimkien. Li iktar nafu l Sander 24 sena, ma 20 sena nirrextaw fuq il-Park Flimkien. U għal deġdejna li anka teatru li nażlu jkun iktar intimu, namlu iktar shows, imma teatru għata 350 ruħ in-nies vera qrib tiegħek l-atmosfera tal-ġen. U vera hekk rġejt issu għax nibda tħoss dak il-ċertu feeling li fuq iżem mhux qed ngħidlek ma tħobx biċċi li jkollok jerif ruħ qudiemek imma tkun iktar. Imma hija tiktar jitek one to one ma dak il-nies. Muċċu man kalta għara mi għattifim. Eżat, eżat. U ovvjament, intom tħobbu taqbdu man nis, hewa, l-għata, kom għallura zitu wizjet. Inħobbu, pero, illum il-ġurnata t-tu għot ħafna attent. Intom se t-tu tamlu il-rosa, posta ma minn ser taqbdu. L-ewel fil-lira, l-ewel fil-lira għandek l-ewel fil-lira l-rowej li għal iktar fil-lira tajba. Namlu għabi prezzin as. Imma n-wedu n-nies li mindik il-fil-lira bis, sentella. Allora, min jishtri jitla jaffer jishtri. U bħal speċi ta' minn ma jridx jitla. Nixi jibqam. Jaffajri ti xi wkoll. Ħallim baġġieli xi waħda jew jona u jkun hemm xi. Iwa le tgħidilhom sek. Imma xi jkun it-tjorik li jrid jitla. Nies jorok, eh? Ara kemm hawn nies taħseb li ma jħobbux jidhru, imma jħobbu. Jkollhom il-mument u jieħdu pjaċir. Oh mela, mela m'għandix dubju. Imma issa daqshekk fuq ix-shows, ovvjament ix-show il-kbir u xek għandhom anke faqrija komodin ta' mela fakrukom li għandna ħadd diversi dati twettru fuq dan sandokom. Taro għan emmek, memx għalfejn għedilkom, għem diversa ta' minġi ħapjaċir u jena mux fi xow ta' nabiz, fitxu l-affarijiet li għamlu kon ferħanin. Għanna ħajja vera stressanti, ġvija inħossanti. Għanna bżonnit u d-dek. Għanna bżon nifqu, nifqu ftit, nipoġu bil-qeda nirrelassaw, issa jekkux film, jekkux tħabib li għafjaj t-ċajt, jekkux t-mur tara xow. Għanna bżon, vera, xed s-sirna wis stressful, anka biex mur me post għal-post, t-ġielet, safkim. Ġerat li dal-għod, ma tiftaħ li xkod barra, tiftaħ li xkod barra. Isma, rina da' xej subaj, kek joż, Bogdan? Li mujad. Le, kek, kek, tajja, nistaw nizum jafsi. Le, orjom na Deni. Ħanina, inti orjom vera kxift. Mela, jina smajt li Deni l-mux jikol li dwifer. Ħanarikom, ħanarikom. Ette ċala om Deni. Le, da, da, biex tifem. Imma jikol il-laħam ta' madwi. Ma ta' bħagġen pi dwifer. Għattara. Ah, Deni. Ma għanzi biex tkun taf. Sibtni vera fizzmin tajjeb. Għax ftitilu morna jena u l-mara.
Għanna ħbiba tagħna minna manicure u għattela ħani prova neħu ħsiebu. Jena, fil-verità, ma npejjebx jew daw tip ta' vizzijiet hekk ta' kif tan-nervi. Allura, mhux bis-serjetà ta' jiġifieri. U ġrat li kont għad niżajr, kont imur nilab il-microgenis dak iż-żmien ħabib tiegħi. U sa kemm qed jilapu, toqgħod gerger. Imma mhux qatt ma kien hemm differ għax nibża li nkisser snieni għax għandi fobja li nkisser snieni. Ok, kont ingaran xi ħaġa hekk, u baqgħet baqgħet fija, baqgħet fija, provajt immur għad minn jipnotizzani u hekk. Ma ħadd. Jiġri li mmur tajjeb imma mbagħad isu meta jieħu over. L-istress. Sewa, sewa. Sewa, sewa, fekax irridu naġlu, sewa, il-program fast. Asfin, coordination, xejn. Ma la kellem til-maradon, no kux vera. Le, disander għalili. U kol, ma ija. Xamenna fit-tiġ den? U fit-tiġ kienu liktar 3 minuti, twal ta' ħajti, mux bieċajt għed najd, lek. Imma memx ta' għamil, għat namil la najd, lek. Da' parsi għed nisru, ta' sejna foċa ħajti. Għalek ta' għamil, t-skep la' kirħinija. Ekku, vera, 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 mux probabli t-tiġ għamlu kważi lej laħħal, għalek ta' klikon kun minn laħħal. Li kell tħobbu. Ħafna. Imma tħobti kol minn li kell taħatti. Għandi vizzju, għana jlek xenu l-vizzju. Jena niprofa, mux niprofa, jena għamil il-fasting. Tajjeb. Allura nipprova nikoll l-aħħar mejl skont kemm jippermett il-ħin fis-seba' u nofs it-tmienja u nipprova nagħmel kemm jista' jkun ħin ma nikolx. Issa ġieli meta nkun qed naħdem ħafna sa tgħu nofs it-tlieta. Imma ġieli it-tfal li għandi l-uffiċċju jiġibu xi take away. U kollha ninfex fihom. Mhux hekk, u nispiċċaw niklu minn dan taħat tiegħu. Imma huma jħallu għalhom ta' ġifieri mbagħad indurhom. Il-leftovers, the best dawk ħanajlek. Isma' xi dralek darba meta għax inti ovvjament kollok ġen, kont mistieden denġa tiġ ma' mara, mal-mara, mhux ma' mara sawa żom. Żom. Mara, ma' xorta. Mal-mara, okej. U kont qegħdin tard ħafna u nbiż żarbun u żarbun ieħor differenti. Mhux eżatt hekk kienet, mhux eżatt hekk. Kont ħanippreżenta il-Beer Festival, kollu minna snin il-prezenta. U għabel maħreċ, til-mara t-tela taħseb t-mur madi, jo madi, għatli madi, għattelu għarrajt. Għalli għajt rasi, bħajt rraġ biex t-sewċ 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 Nitilbisom ħafna, dawk li jintnu. Jisom biex nifnemu tal-jottijiet, kienu għamlu għadda żmien. U kelli għadda eżempju għahmar. Jina għidilom xaġa differenti, ma msomma, anyway. Mux espadrils, ruħ. Espadrils, dawk. Espadrils, xaġu għajsu dak tal-kunfu. Insomma, jek t-tajdlu għek. Isma raħamur għolof għasira ta' reklami. Ej, għax għandu jidunaġlu għawnek. Meta nizzulura, ma għan iskem fuq daw l-avvenimenti Halloween ta' meta Daniel jixrob daqxajn zejjet sewa. Ewe, men, innam den. Le, l-kumpanija għazina. Ejja, ejja, l-kumpanija. Hamarru għal-reklami, s-sara jidilkom. Lura l-programma Nikola on Tkow jgħat ma Daniel ta' danu san, ovvjament qed tisiru nafu ħajjar affarijiet li vera ma kontx naf dwaru sewwa. Daw fix-show żgustu ma tgħidhomniex, eh dwar hekk. Fimni, hekk tiġi l-okkażjoni ngħidhom ukoll. Kollox kif fix-show, promis. Sewwa, sewwa, isma darba kellkom tagħmlu show bl-Ingliż. Ħa ngħidlek li darba kellna. Qabel ma kelli tfal kont nisib ħafna iktar diffiċli li nitkellem bl-Ingliż, għaliex għax aħna konna naraw ħafna iktar television Taljan. Huma Taljan imma jiftru bil-Malti. Meta kelli tfal l-lum il-ġurata, nitkellmu ħafna jizib l-Ingliż, għax it-tfal jaraw il-YouTube, nitkellmu bil-Malti u bl-Ingliż, ma nitkellmu bl-Ingliż, allura, imma ta' kizmin, jena biex tamme xow, titkun master of the language, u ma namlu da' xow, jena kelli ċertu tensjoni, u jena nemmen li jek tkun, kollok tensjoni tkun tidi. U għat l-ewel zewċ lines, u kif għat għat line, u għet minn nisa li għaj beg your pardon. Mela xat. Ek najd l-ek xat t-insejta, ma kienet ċajta tajba taf kif? Ma dan sertaw, da kienu minn daw li taf li morru ġoċertu l-u kandi xut time share. Ok, li ġu kull sena malta. Zbozji taf kif, dejji. Għatlu t-tipo xaħġa fuq your wife, għalli għaj beg your pardon. Ma dof. Ma ċaw komplikt. Ma dof. Jitla li ġakkenen. Tidder li ma bdew xiħdu fiħdu fiħdu. Eżat, eżat, tinti toħodu minnis nassumi. So, tkun ta' fejn għandek ti għaf jgħu tkompli. Isma, il-holidays tijak ma sander ma tanċu ma tajbin. Le, u li għaz. Għaxdejm xaħġa ma doħfi. Ma tortijaw. Ej, ja tortijaw. Għaxu jħawad. Per eżempju. Jinn naf marna skijenk u bukja kollu xħazin.
Tibbukja, baħħaz. Jina, f eżempju, inti suppost ekħat t-skija fuq dil-muntanja, tibbukja minn taħt il-muntanja biex inti ma jkollokx. Aħna bukja, jisna ta' fantozzi. Bukjajna, eżempju, biex infemek minn fejn il-knisja tal-ħamrun, imma mbagħad il-muntanja kienet il-blat tal-bajda, kienet telgħu tal-linja biex inti tal-skija. Jisna ta' fantozzi, darb'oħra jien naf din famuża. L-ħar ġurnata, sifirna Dominikan Republika, ċaħna sifru daw Mela, u biex taħxa. Dominikan Republika, l-lura. L-ħar ġurnata, jena, t-tlu jena għanqot l-ħotel, għatlu għan iċċilja ma t-tifel, għaxkelli t-għandi t-tifel, zaħin sena sentej. Għatlu għen, t-mura mellet, t-ixtiq, bat l-lej għada n-sifru. U għen mennu jitla li ta' fi check-in. U mort, għamur nibukja taxi għalli għada kullu kollu. U għatlu, smatlu, take us to this airport. That airport is not in this country. Oh my god, it's not in this country. Għalija, sitz in America. Ġifiri, Dominican Republic hemm island ħdej. Sander King xal nearest airport. Ħanina, nearest airport. Tipo jgħidlek biex infehmek jgħidlek nearest airport to Malta, Catania. Eżatt, U bad kellna malajn nippakjaw, sibt flight għal Chicago. U bad dak il-ħin tlaqtu ħalejt Sander malajn. Għax Sander kien mar tur biex jerba sjat speedboat. Imma sabel għal-min. Chicago. Senta vera, senta vera. Ma vera. Isma, għallu li għandek fobja partikolari. Mundaw flim. Minn Sander, meta jkun jgħad bihom. Sander, meta najdulu, jkollu il-muza artistika. Ġili ja artist, taf kif? Jkun naqas trampek, ma nibdewx naqblu waħda anka jeni koll il-moment tiegħi. Ma kollha. Kollna l-moment tagħna li ma naqblux, aħna ma naqblux ħafna u naqblu ħafna, ġifieri. Okej. We have our aħna nisna kopja miż-żewġin. Sewa. Qed tifhem. Mhux hekk ikun hemm il-ġlied, ikun hemm il-ġlied. Ikollna taf kif hemm diska ta' Gabriel ħossa li diska tiegħu tal-mar. Sometimes I love you, sometimes I don't. Qed tifhem hekk. Ġieli naħabu ħafna. Uġi li ma nħabbu xej. Tifem imma bat nġu namlu paċi dik l-importanti. Imma kif taqblu mbagħad biex ta' per eżempju tagħmlu xi script ta' show tagħkom. Kulħadd jagħti l-input tiegħu ma taqdu għal jew inkella jkollok il-parti. 24 sena naħseb danka fi żwieġ li din l-istess ħaġa titkun. Mela aħna nagħtu l-opinjonijiet u niġġieldu sal-mewt fuq tipos ma jinnaħseb li jekk jinaħseb li jekk. Però jekk hemm mbagħad b'xi mod taddi tiegħu u mhux tiegħi, irridu mbagħad nagħtu 100% fuq il-waħda li għaddiet għax inkella ma tistax tgħidlu qed tara ma ħadmitx. Le mhux hekk, mhux hekk. Tip tara kif tagħmel biex dik li għażilt issa tajba jew mhix tajba fl-opinjoni tiegħek tkun it-tajba u tiġi tajba. Eżatt, eżatt. Isma' dejn għax inna nippegjaw biha jew kellha l-ewwel għatli xi ħaġa oħra. X'tajt inti żomm. Meta tippegja Cliffhanger. Da bażikament biex inżommu biex inżommu li t-telespettaturi jarawna ngħidu lhom li ħanitkellmu dwar Daniel meta jixrob. Għandek xejjer biha Le għandna ma bdejniex anzi għandna ma bdejniex. Tippegja biha. Isma' inti għandek tendenza tal-għajn waħda meta tixrob. Ħa naraf ftit horin. F'dan xi Facebook, Popeye the Sailor Man. Eżatt. Meta kollu l-pipa l-ek jara. Ja, jiġiek. Meta tipu ta' fejn hemm. Forsi biex tibda tiffoka minn waħda jista' jkun tent. Ma vera, mbekk jgħidu li ħafna jgħidu morru, morru kif tiġi. Sewa, dak huwa s-sinjal li dinja li tmur id-dar. Isu red light. Eżatt. Issa żomla qed nitkellmu fuq id-dar. Għandna problema bin-neighbors. Għax, meta din li jidħol sal-kamra tal-banju biex ineħħi x-xorb iż-żejjed. Tajjem triqsi bismaj. Niġrat li darba gravi. Jena ma tantx naf nirreġetta. Sewa, ġismi joħodha bi kbira ħafna, ġifieri anka nibki. Tuf kif tant ma nafx. Sewa. U ma meta tiġri tiġri. Insomma, ġoġuni, xin sabba tiġri. U fedilu kon nawdex. Badna l-vapur, taf kif kollu, xma kollu. Ja, ma ntada bat l-vapur. Ġifieri, konna Malta, konna event, un bat għad-nis, bat għafxnamlu morru għadu għaw, taċax l-għadda kena ġo. Bat l-vapur. Pur in the meantime. Ma daħħaj għala l-ħik tal-istonku. Najlek. Għajjem na daħxej tal-nejn. Għalmenna raħal. Isma denna d-dinna l-ħin. Ta' bħera. Ejwa, mill-ewel. Għan tik daħxejn rigali bħala ringrazzjament. Għan tik daħxejn rigali.
Erġaj, memx ta' għamil, jisti dumru l-ħobbi dajom, daw ta' d-dalu ta' għamil. Nġi, nġi, nġi. Ejja, mela nuħdu għozbi kahna. Ara den, biex ma tikolx minn għan taħati, uħor għan tik cereal, tajjeb, ta' ola chocolate and vanilla cereal minn għan Poland Waters. Għandek ktip u koll minn għan Horizons, għandek pjanta, grazzi għal Innovative Greens, għandek u koll din il-fujħa ta' ditta pari dejjem, grazzi għal Poland Waters. Kolla tijak daw den, grazzi ta' għafna. Grazzi ħafna. You're welcome. Jina nerġana l-akdar boħra, mela l-asti dentro ħagmidejk, memx ta' għamil. Ula, ejja, ta' għamil, nisbara l-akdar xoħ. Għanzi, nisti d-nibdi. Nġi, na fan, fan kbir taħħom, fan kbir. Laħwa, grazzi u koll l-dawk li juħduħsibi ta' kull-jum u koll, għal-xari, grazzi l-ġon, n-nokka t-soppardi, liz minn Batman Studio għal-kura ta' wicċi bi prodotti dermalogika, grazzi l-Chic Mad Aesthetics, Makeup Factory by Diane Nikilage, Vigo Menswear, għal-ħwej ċtija ju grazzi u koll l-Matteus Grasso minn a New Better Life li juħsib id-dera il-fizika tijaj. L-appuntament tijaj għal-maqom dejjem għal-għada fl-istessin, wara l-ħbarijiet ta' 7 u nofs, għawnek fuq 1. Il-lejla t-tajba.